Fawissu li għadda l-Gvern nieda Seed Investment Scheme maħsuba biex tħajjar investituri joffru kapital lil kumpaniji li għadhom se jiftħu jew li ilhom inqas minn 3 snin li fetħu billi toffrilhom kreditu ta' taxxa ta' 35%. Aċċess alternattiv għal finanzi li s'issa pajjiżna qatt ma offri lil dawn il-kumpaniji żaru medji u għaldaqstant l-aspettattiva din l-iskema kienet kbira. Ftit ġimgħat biss wara li bdiet topera l-iskema, One News tkellem ma' Adrian Said, chairman ta' Mimcol, li stqarmana illi l-għaġġ għal din l-iskema kienet ikbar milli previst. Konkurrenza kienet tajba ħafna, anzi aħna bqajna stupiti kif saret wara l-launch, kemm kien hawn domanda għalija u ġew ħafna startups isaqsu fuqha u anki investituri u kien hawn minnhom li diġà bdew jaħdmu flimkien kemm startups u kemm investituri flimkien. Issa l-investituri u l-startups huma interessati li jużaw din l-iskema li mistennija tiġġenera investiment ta' 5 miljun euro fl-ekonomija Maltija, xogħol il-Mimcol huwa li tiffaċilita il-proċess ta' bejniethom. U ħankunu qegħdin norganizzaw attivitajiet separati fl-offiċini tal-Mimcol stess biex ikun hemm dak li sejħulu investor and startup cooperation fejn jinaqdu bejniethom daw jagħmlu presentations u xulxin u jkun hemm iktar dialogu bejn startup u investitur. Said tana eżempju t'inizjattiva oħra tal-Mimcol, dik tal-website speċifika tas-Seed Investment Scheme. Fil-ġranet li ġejjin u fil-ġimgħat li ġejjin ħankunu nissettjaw website speċifika għaliha din Seed Investment Scheme li fiha jkun hemm informazzjoni ta' kif l-startups u l-investituri jistgħu jiltaqgħu flimkien u jaraw kif jistgħu jinvestu u jaħdmu flimkien. Biex bekk iktar kumpaniji jissieħbu f'din l-iskema u l-kompetittività ta' pajjiżna tissoda u jiżdied il-kummerċ.